Jekk xi ħadd fil-bidu ta' Jannar ħaseb illi mhux se jkollna temp xitwi arralu bi kbir u matul din il-ġimgħa il-kesħa se tkun qed tinħass ġmiela. Fil-fatt qed ikun imbassar illi fil-maġġoranza tas-seba' tiem li ġejjin l-inqas temperatura se tkun ta' 7 gradi. Bir-riħ jitqawwa gradwalment sal-ħamis li ġej fejn mistenni jilħaq forza 6 f'xi waqtiet. Dan ir-riħ qawwi mill-Grigal illi jdur għal Majestral se jkontribwixxi għal temperaturi aktar baxxi. Bl-ogħla temperatura din il-ġimgħa mistennija titla' għal 11 grad Celsius. Apparti minn hekk qed ikunu mbassra diversi maltempati birrat u ġranet b'ħafna xita sa nhar il-Ħadd li ġej u allura għal min iħobb ix-xitwa temp ideali. Din il-kesħa hija riżultat ta' temp qalil li qed jiddomina madwar l-Ewropa kollha f'dawn il-jiem, tant illi fl-Italja l-awtoritajiet ħarġu twissijiet f'diversi reġjuni biex in-nies isuqu b'attenzjoni. F'ċertu lokalitajiet Taljani minħabba l-borra u x-xita anke l-iskejjel inżammu magħluqa. Fil-waqt illi fil-villaġġi tad-Dolomiti hemm twissijiet ukoll marbuta ma' possibilità ta' avalanki. Fi Sqallija il-Ħadd ir-riħ tant kien qawwi li kellhom jiġu sospiżi l-vjaġġi kollha bil-baħar lejn il-Gżejjer Eolje, għalkemm it-tnejn filgħodu dan it-temp estrem batta xi ftit.